L-erba l-mexxej Laburista Joseph Muscat ppreżenta 15-il proposta l riforma ta' vera fil-MEPA. Fost il-proposti hemm dik li gvern ġdid jifret l-oqsma tal-ambjent u l-ippjanar f'żewġ awtoritajiet separati. Proposta li kienet milquha b'mod pożittiv mill-professur Viktor Għaxaq li għallem il-bioloġija fl-Università ta' Malta. Jiena nilqa' bil-ferħa din il-proposta li nisseparaw l-ambjent mill-planning. Dan għal il-professur Għaxaq huwa konformi mal-ħsibijiet tiegħu u lilu li jesprimjhom 3 snin inkluż b'artiklu fuq il-ġurnal The Times watchdog Colt Mea, jiġifieri awtorità speċifikament li tieħu ħsieb l-ambjent. L-esperjenza urietna, u infatti kif kont għad dak iż-żmien 3 snin ilu, li fiċ-ċirkostanzi li aħna bħalissa l-ambjent huwa Cinderella tal-MEPA, ġifieri fejn jingħata inqas importanza milli għandu jkun. Kif qed iwieħed gvern ġdid il-professur Għaxaq qal li din l-awtorità għandu jkollha snien is-setat u l-poteri biex tiggarantixxi l-ħarsien tal-ambjent. Biex tkun bisnien din il-watchdog li il-proposti tal-Partit Laburista qed ipoġġu l-qudiem biex tkun bisnien li tkollha l-flus u l-kapaċità u tikollha l-ebda del ta' intħil politiku. Għalli din il-proposti għal-qofol tal-impenji li saru mill-mexxej Laburista dwar il-MEPA u żied li l-kritika li bi proposta bħal din l-ambjent ser jitnaqqaslu l-importanza mhix minna. Le, assolutament. Il-professur Għaxaq irrikonoxxa s-sinjali pożittivi tal-aħħar snin madankollu qal li l-ħarsien tal-ambjent f'pajjiżna għandu bżonn qabża ta' kwalità. Imma iċ-ċirkostanzi rridu nbidluhom b'mod biex jiddeliverja aħjar. Żied li dak li qed jipproponi l-Partit Laburista huwa fil-linja tal-ħsibijiet Ewropej li jkun hemm aktar trasparenza u kontabilità. Il-professur Għaxaq semma każijiet li qed jimminaw il-kredibilità tal-MEPA. Anki riċenti fejn jiġifieri minnaf proposta kbira tingħata go-ahead fi żmien qasir jiġifieri. Meta tqis li kif kienu qed jgħidu li kultant anki b'metru ġiex metri ta' balkini jew whatever iddu mis-snin tkarkar biex tieħu permess. Dwar l-artiklu li kiteb nhar il-ħadd li għadda fejn qal li l-użu tal-HFO ikabbar ir-riskju tal-kanċer, il-professur Għaxaq għalhekk. Jiġifieri dan huwa xi ħaġa li hija ddikjarata fuq information sheets li anke minn fejn tixtri il-heavy fuel oil li tuħulek jiġifieri. M'hemm bżonn l-ebda studju epidemioloġiku biex tara jekk hemm rabta. Għalhekk il-parir tiegħu huwa li pajjiżna jaqleb il-power stations għal gass li jagħmel inqas ħsara lill-ambjent u jħalli aktar flus fil-buzz tal-familji Maltin u Għawċin.